Nilqawkom il-lejla tajba. Nilqawkom għal xandira diretta mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu fl-Arpa Għawdex fejn issa li ninsabu fit-tieni ħadd tar-Randan sejrin inkomplu bil-Lectio Divina ta' kull nhar ta' ħadd illi iddur madwar il-qari tal-Vanġelu li jixxandar fil-liturġija tal-kelma ta' dan il-ħadd. Illum it-tieni ħadd tar-Randan kif qed ngħidu il-liturġija tal-kelma l-Evanġelju b'mod partikolari jippreżentalna l-ġrajja tat-trasfigurazzjoni kif irrakkuntata mill-Evanġelista Luqa. Din il-Lectio Divina sejra titmexxa minn Dunnuil de Bono. Nagħtu bidu billi flimkien mal dawk li qed jannemaw il-kant inkantaw flimkien Leħnek mis-sema. Leħnek mis-sema fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Grazzja lilkom u slim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. Nitolbu. Mulej Missier Qaddejs, nitolbuk tibgħat fuqna l-Ispirtu Qaddejs tiegħek biex jagħtina qalb miftuħa u disponibbli għal kelmtek. Għamel li jillaqa mal-kelma tiegħek twassalna biex naraw dejjem aktar lill-Ibnek Ġesu fil-glorja u l-żbuħija tiegħu. Dan nitolbuh bl-istess Kristu Sidna. Amen. Gloria u tifili le Kristu. Gloria u tifili le Kristu. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien
Ġesu ħamijow lil Pietru, lil Ġwanni u lil Ġagbu u tala fuq il-muntanja biex jitlob. U ġara li huwa u jitlob, id-dera ta' wiċċu tbidlet u l-ilbisi tiegħu saru ta' bjuda li tagħmmex. U kien hemm żewġ tirġieli jitħattu miegħu, Mosè u Elija, li deru fil-glorja jitħattu fuq it-tmiem ta' ħajtu li kellu jseħħ f'Ġerusalemm. Pietru u sħabu kienu mejtin bin-nas, imma baqgħu imqawmin sewwa u raw il-glorja tiegħu u ż-żewġ tirġiel li kienu miegħu. X'ħin dawn it-tnejn kienu se jinfirdu minnu, Pietru qal lil Ġesu: Mallem, kemm hu sew li aħna hawn, ħantellgħu 3 tinet, waħda lik, waħda għal Mosè u waħda għal Elija. Ma kienx jaf x'inhu jgħid. Waqt li kien qiegħed jgħid dan, ġiet sħaba u għattithom u huma beżgħu kif daħlu fi sħaba. U minn ġo staba instema' leħen jgħid: Dan u ibni il-maħtur, lilu isimgħu. Malli instama' il-leħen, Ġesu sab ruħu waħdu. Huma żemmew skiet u għal dawk il-jiem ma qalu xejn lil ħadd minn dak li kienu raw. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Mixtieqa dawn fid-lamet nisru, induru lejk għal-verità, oblu għaddisa milna tiegħek, dawl biex taraħ din l-art. Kun inti dawl, iva mulej, inti fi qlubna, dawa li triq ta' poplu tiegħek illum miġbur. Imħeġġa slim di dinja msikna, għalkemm bidnu aħna mtaqli, li kemm tek biss tista' salvana, ħankunu leħnek fl-art. Kun inti dawl, iva mulej, inti fi qlubna, dawa li triq ta' poplu tiegħek illum miġbur. Aħna bil-ġuħa li kell tiegħek, baċ nistennew l-ilma il-ħaj, ibnina fik li lek inxandru, sakemm tgħix bik din l-art. Kun inti dawl, iva mulej, inti fi qlubna, dawa li triq tal-poplu tiegħek illum miġbur. Il-Vanġelu ta' trasfigurazzjoni żgur li huwa Vanġelu qrib ħafna tagħna u familjari miegħu. Illum smajna s-silta mill-Vanġelu skont San Luqa, ovvjament essenzjalment l-istess ma' sinottiċi l-oħrajn, ma' Mark u ma' Mattew, imma fl-istess waqt għandha diversi partikularitajiet tagħha. L-ewwel partikolarità tas-silta tal-lum li ma smajniex fil-Vanġelu u illi madwar 8 ijiem wara jgħid l-Evanġelista Ġesu ħamijow lil Pietru, lil Ġwanni u lil Ġagbu. 8 ijiem wara xiex. Wara illi Ġesu kien għadu kemm ħabbar għall-ewwel darba lill-apostli tiegħu
illi bin il-bniedem seribati ħafna jiġħduh ix-xjuħ u l-qassisin il-kbar u l-kittiba joqtluh u fit-tielet jum iqum. M'għandniex ir-reazzjoni tad-dixxipli bħalma pereżempju għandna f'Mark fejn letteralment Pietru jgħidlu dan ma jkun qatt u mbagħad Ġesu jgħidlu dbiet minni għax-xitan għax m'intix taħseb fil-ħwejjeġ tas-sema imma f'dawk tal-art. M'għandniex hekk, tendenzjalment Luqa u daqsxejn aktar ħanin mad-dixxipli jippreżenthom daqsxejn aktar f'dawl ma nafx x'taqbad tgħidlu sabiħ. Fl-istess ħin Ġesu jkompli u jgħid dik il-frażi li forsi nafuha bl-amment, jekk xi ħadd irid jiġi warajja għandu jiġħad lilu nnifsu, jerfa' salibu kuljum u jimxi warajja. Għax min irid isalva ħajtu jitlifa, imma min jitlef ħajtu għall-imħabba tiegħi dan isalva. Kif qedtilkom m'għandniex ir-reazzjoni tad-dixxipli, fl-istess waqt dan huwa kliem illi iħawwat, kliem illi jifxel. Kliem li jmur kontra dak li tendenzjalment naħsbu jew inħossu fuq x'inhu proġett sabiħ ta' ħajja, fuq x'jagħmel sens fil-ħajja. Żgur li għalina ma jagħmilx sens illi Ġesu, il-kap tagħna, dak li ġie biex jirranġa kollox, biex qiegħed kollox f'postu, il-Messija, jispiċċa ikun ibati, ikun miċħud u fit-tielet imut u imbagħad iqum, imma okej iqum iva, imma għaliex f'dan il-proċess, għaliex hemm bżonn naslu sas-salib. Bħalma donnu ma tantx iddoqqilna l-widnejna illi biex nimxu wara Ġesu rridu niċħdu lilna nfusna. Min irid li ma jkunx fiċ-ċentru ta' ħajtu, min irid li ma jkunx hu li imexxi, jiddeċiedi u kollox idur miegħu. Bħalma min irid jerfa' s-salib tiegħu. Tendenzjalment aħna dejjem f'kumbattiment kontinwu, f'ribellioni kontinwa għal dak illi jiġrilna li ma joġobniex. U min irid jimxi wara xi ħadd. Jien nixtieq min jimxi warajja mhux nimxi jien wara xi ħadd, min jixtieq illi ħajtu tkun immexxija minn xi ħadd ieħor mhux minnu tendenzjalment. Imma Ġesu joffri dan bħala stil ta' ħajja. U min irid jitlef ħajtu. Imma Ġesu qed jgħid min irid isalva ħajtu jitlifha, imma min jitlef ħajtu għall-imħabba tiegħi dan isibu. U allura nistgħu nimmaġinaw kemm dan kollu jista' joħloq kunflitt ma dak li naħsbu jew reżistenza f'qalbna. Nistgħu nimmaġinaw li dan kien għall-Apostli mument ta' kriżi kbira, mument ta' taħwit. U allura 8 ijiem wara niltaqgħu mar-rakkont ta' trasfigurazzjoni tal-mulej. Dan huwa il-kuntest rib tal-Vanġelu x'jiġi eżatt qabel, u allura rridu naqraw b'mod ċar it-trasfigurazzjoni tal-mulej, id-dera tiegħu fil-glorja u l-esperjenza li ser jgħixu fuq il-muntanja ma' dak li għadu kemm qal Ġesu lid-dixxipli tiegħu. Kuntest ieħor tas-silta jiġifieri xemm warajja huwa wkoll dak li nsibu fl-Antik Testament u dak li l-Lut kienu għadhom jiċċelebraw. Prattikament diversi jaqraw din is-silta li qiegħda sseħħ bil-festa imsejħa tal-Erejjex in mind fil-moħħ tagħna. X'kienet il-festa tal-Erejjex? Kienet appuntu l-festa tat-tinet fost l-oħrajn. Infatti il-qudiem Pietru ser jgħidlu ejja ntallew 3 tinet, waħda lejk, waħda l-Mosè u waħda l-Elija. Il-festa tat-tinet jew tal-Erejjex kienet festa illi tfakkar dak li l-poplu esperjenza fid-deżert. Iż-żmien illi appuntu kien jgħix fit-tinet. Iż-żmien però li fih minkejja li qed jgħix fi prekarjetà, minkejja li qed jgħix appuntu fit-tinet, mhux fl-art imwiegħda fi djar mibnija,
Fid-deżert xorta waħda però il-poplu għamel l-esperjenza tal-providenza ta' Alla u tal-fedeltà tiegħu. Kienet ukoll festa illi tfakkar u tirringrazzja l-Alla tal-frott illi bdejna naqtewh u fl-istess ħin talba lill-Alla għall-aħħar xita qabel is-sajf, dik ix-xita famuża ta' ħruġ Marzu u dħul April, karru debfin u ieħor ħarir, kif kienu jgħidu missirijietna. U allura il-kuntest tas-silta huwa l-kuntest aktarx ta' din il-festa li appuntu kienet iddum 8 ijiem huwa l-kuntest tal-Eżodu. Mhux ta' bxejn illi aktar il-qudiem sejrin naqraw kif derulu Mosè qabel xejn u Elija u kienu qed jitħattu ma' Ġesu fuq it-tluq tiegħu, fuq l-Eżodu tiegħu, u mhux ta' bxejn li qegħdin ukoll fuq muntanja bħalma kien Mosè u hemmhekk esperjenza il-preżenza ta' Alla, mhux ta' bxejn li se nisimgħu lill-missier li jgħid isimgħu lilu bħalma Mosè minn fuq il-muntanja se jġib il-kelma tal-mulej, il-kmandamenti u se jagħtihom lill-poplu. Allura il-kuntest huwa kollu kemm hu kuntest tal-Eżodu. Biex ma nżidux pereżempju wkoll lil Mosè illi meta kien jinżel minn fuq il-muntanja, il-bixra ta' wiċċu kienet tkun differenti, wiċċ li jiddi. Bħalma mbagħad kien jiġrilu kull meta jidħol fit-tinda tal-laqa, fit-tempju mobile illi kien hemm fid-deżert. Appuntu l-esperjenza li jgħix Mosè fuq il-muntanja issa tiġi kif tgħid sostitwita jew meħuda fit-tempju u l-istess esperjenza għal sħaba li toqgħod fuq il-muntanja imbagħad toqgħod fit-tempju avolja kien mobli mbagħad isir it-tempju mibni f'Ġerusalemm. Allura dan huwa l-kuntest tagħna. Barra minn hekk però it-8 jum għalina huwa l-jum tal-qawmien tal-mulej. Il-jum il-barra miż-żmien. Il-jum tal-jiem. U għalhekk din is-silta trid kontinwament tfakkarna appuntu fil-qawmien ta' Ġesu, fir-rebħa definittiva tiegħu, illi fit-trasfigurazzjoni stajna diġà induquha. Is-silta tkompli billi tgħid Ġesu ħamiju lil Pietru, lil Ġwanni u lil Ġagbu. Jieħu lil dawn it-tlieta. Bħalma mbagħad aktar il-qudiem ser jagħmel meta jkun fil-ġnien taż-żebbuġ. Jieħu lilhom aktar qrib miegħu u jitlobhom jissru u jitolbu. Din ukoll din l-għażla ta' tlieta aktar xi wkoll f'xebħ ma' xi ħaġa li jagħmel Mosè qabel tela fuq il-muntanja fejn isemmi tlieta b'mod preċiż illi kellhom jimxu miegħu fil-verità flimkien ma' 70 oħra imma jsemmi tlieta b'mod partikulari li kellhom jersqu miegħu lejn il-muntanja sakemm imbagħad u wkoll jitla fuq. Ħa lilhom miegħu fuq muntanja. Ħa tlieta. Din kienet l-għażla tal-mulej. Jekk irridu hekk forsi naħsbu ftit għalkemm m'għandniex ħiel ta' dan, imma nistgħu ngħidu imma għaliex tlieta, u għaliex mhux il-kulħadd. U nistgħu ngħidu forsi wkoll ftit dawn x'ħassew u x'ħassew l-oħrajn li beqgħu isfel. Dawn huma l-ħsibijiet tagħna, mhumiex il-ħsibijiet tal-mulej. Mulej jażel hu u jmexxi kif jixtieq. Dejjem għal-ġid tagħna. Jekk il-xi wħud xtaq jagħtihom don u lili ieħor, okej. Ma ħaqna xejn aħna, ma mmeritajna xejn, kollox grazzja. Ma xi kultant kemm ninħlew f'ċuċati tal-moħħna u nkejlu u neħtlu fi problemi u nieħdu għalina u nistaqsu imma li xille u għaliex dak iwa għaliex li dik u l-ħadd ieħor xi ħaġa żbaħ. Dak huma l-kejl tagħna ja ħasra. Imma l-mulej għandu l-kejl tiegħu. Ħamiju lil Pietru, lil Ġwanni u lil Ġagbu. U tellaħħom fuq muntanja biex
jitlob. B'mod ċar Luqa jgħid ir-raġuni għala telgħu fuq il-muntanja. Telgħu biex jitolbu. Il-muntanja fil-immaġinarju bibliku, manki fil-immaġinarju ġenerali reliġjuż, huwa dejjem il-post tal-laqa mad-divin, jew il-post tar-rivelazzjoni fejn Alla juri wiċċu. Mhux ta' bxejn il-imbagħad Ġesu ser jiltaqa' ma' Mosè u Elija. Tnejn min-nies illi jagħmlu esperjenza qawwija ta' Alla għalkemm differenti fuq muntanja, fuq l-istess waħda għamluha huma, fuq is-Sinaj jew il-Ħoreb, tnejn jindikaw l-istess post. Mosè jagħmel l-esperjenza tal-għoti tal-kmandamentu ta' dera ta' Alla illi kważi tbeżza bir-rat, bir-riħ, bit-terremot. U Elija li jagħmel esperjenza ta' Alla fejn qed jistenna li Alla jkun appuntu fir-rat, fir-riħ, fit-terremot, imma mbagħad jagħmel esperjenza ta' Alla fuq il-Ħoreb ta' żiffa ħelwa, kważi ta' leħel li ma tisemewx imma tħossu. U allura Ġesu jixtieq illi itellana fuq il-muntanja biex nagħmlu l-esperjenza ta' Alla, tal-intimità miegħu. Kemm il-darba diġà fil-Vanġelu ta' Luqa niltaqgħu ma' Ġesu jitlob. Interessanti li anke qabel l-istqarrija ta' Pietru li inti l-Messija u wara it-ħabbira ta' Ġesu imbagħad illi jgħid bin il-bniedem ma tkun li tibagħti ħafna jkun miċħud, eċċetera. Ġesu jkun qed jitlob. U imbagħad jistaqsihom min jgħidu n-nies li jien. Ġwal Ġesu donnu kollox isir f'kuntest ta' talb, kollox isir f'relazzjoni kostanti mal-Missier. Titla fuq muntanja mhix xi ħaġa faċli, imma hija xi ħaġa mill-isbaħ. Għal-bidu taqtalek qalbek forsi u tkun tila u tgħid ħanieqa faw għax donnu min nasal imkien, jew minix kapaċi nasal il-fuq, jew donnu il-quċċata mu se tasal qatt. U xi ftit jew wies anke l-esperjenza tat-talb tista' tkun hekk. Tista' l-bidu tbeżżani. Forsi nibda entużjast għax baqali l-enerġija, ma nibda miexi u forsi f'xi mument naqta' qalbi, f'xi mument ngħejja, f'xi mument ngħid min isse nasal. Imma huwa l-mument li nkompli tila. U aktar ma nitla minkejja li forsi rrid nisforza u qed ngħejja, fl-istess waqt beda donnu jidher aktar is-sabiħ. Sakemm nilħaq il-quċċata u hemmhekk nista' ngawdi s-sodisfazzjon, il-ferħ, ħarsa ġdida fuq l-affarijiet. Bl-istess mod it-talb jitlob li nkompli miexi anke meta minix nara l-quċċata. Inkompli miexi bil-mod il-mod, bil-pass tiegħi, anke forsi meta inħoss li minix se nasal. Meta nibda ngħid dan għal xejn. Imma bil-mod il-mod, bil-perseveranza, nista' nagħmel l-esperjenza ta' Alla. Ejjew ma naħarbux meta nibżgħu pereżempju miskiet tal-qalb, minn dak li se niltaqa' miegħu fil-qalb li jbeżżani. Ejjew ma naħarbux meta tidħol forsi l-aridità, meta donni dak li kien entużjażmu issa nbidel fejja f'nuqqas ta' ħeġġa, donnu f'silenzju. Nibqa' tila il-muntanja tat-talb. Tant huwa importanti u fundamentali dan għal Ġesu u għall-Evanġelista illi mbagħad is-sentenza li jmiss tgħid u ġara li huwa u jitlob id-dera ta' wiċċu tbidlet u li l-biesi tiegħu saru ta' bjuda li tgħammex. U kien hemm żewġ tirġiel jitħattu miegħu Mosè u Elija li deru fil-glorja jitħattu fuq it-tmiem ta' ħajtu li kellu jseħħ f'Ġerusalem. Għalhekk l-esperjenza ta' trasfigurazzjoni x'inhi qed tgħid
x'jiġri fit-talb. Niltaqa' mal-mulej fil-verità tiegħu. Nista' naraf hu min hu tassew. Dan li jiġri fit-talb. Il-laqa intima, vera, aktar sħiħa ma' Alla. B'xi mod, dak li nħoss u naraf fuq Alla jinbidel, jiddawwal, isir aktar veru u ġdid. U ma naħsibx li nkunu qegħdin inġebdu jekk ngħidu li mbagħad id-dija ta' Ġesu tista' tidher u tirrifletti fuqna. U aħna wkoll niddawlu, aħna wkoll il-qalb tagħna tintmess. U kif narfu lil Ġesu b'mod ġdid, nista' naraf lili b'mod ġdid. Kull laqa ma' Alla tibdilni, turini min jien tassew, għax turini min jien għal Alla. B'xi mod inkun qed induq fuq wiċċi ftit mid-dija u l-glorja tiegħu. Allura huwa jitlob id-dera ta' wiċċu tbidlet u l-ilbiesi tiegħu saru ta' bjuda li tagħmex. Il-bjuda tirrifletti għal divin bħax-xieħ fil-omor li naqraw dwaru fil-profeta Danjel. Bħal dawk l-eletti l-mażulin tal-ktib tal-Atti tal-Apostli li għandhom il-bishom bojot għax ħasluhom fid-dem tal-ħaruf, rebbieħa għax intmessu mid-dem tal-mulej. Barra minn hekk, l-Evanġelista jurina wkoll Ġesu kif kienet jitlob, x'kienet jagħmel billi jgħid illi deru kien hemm żewġ tirġiel jitħattu miegħu Mosè u Elija. F'kelma oħra Ġesu kien jitkellem mal-Iskrittura. Kienet jitkellem mal-istorja kollha tas-salvazzjoni ma' Mosè u Elija, f'kelma oħra mal-liġi u mal-profeti. Mhux hekk imbagħad Ġesu jagħmel mad-dixxipli ta' Emmaus aktar il-quddiem wara l-qawmien, fetħilhom qalbhom biex jifhmu l-Iskrittura u beda minn Mosè u l-profeti ifissrilhom dak kollu li kien hemm miktub fuqu fl-Iskrittura. Allura Ġesu kif kien jifhem ħajtu? Kif seta' jagħmel din l-esperjenza ġdida li twasslu li hu jinbidel billi jiddjaloga kontinwament mal-kelma. Qed jifhem ħajtu permezz tal-laqa mal-kelma ta' Alla. U flimkien kienu qed jitkellmu miegħu dwar l-eżodu tiegħu, dwar it-tluq tiegħu. Allura qed jgħidu li Ġesu u s-salib li ser jgħix ser ikun eżodu ġdid. Jiġifieri ser ikun il-mument il-ġdid u definittiv tal-aħħar li ħajot tal-dejjem ta' kif Alla ser juri l-imħabba u l-glorja tiegħu u l-qawwa tiegħu billi jeħlisna. Billi jaqbad poplu li kien il-sejr skjaf tal-ikbar qawwa li kien hemm dak iż-żmien u jeħilsu bit mollija bidrieħ merfuħ. Aħna mistiedna għalhekk inħarsu lejn Ġesu u lejn dak li ser iwettaq fuq is-salib bħala esperjenza ta' ħelsien. Il-mulej irid jeħlisni. Jeħlisni qabel xejn mill-biża li nafda falla dejjem u sal-aħħar. Allura jeħlisni mill-idea, mill-gidba li hemm f'qalbna dwar Alla, mis-suspett li kien hemm sa minn dejjem dwar Alla, lil dan Alla ma tistax tafdah, lil dan Alla mhux ta' min jafdah, għax mhux fil-verità mhux dak li jħobbok tassew. U Ġesu fuq is-salib jeħlisna minn din l-idea, minn dan il-gidba fuq Alla. Lil Alla tista' tafdah anke meta kollox jindika
illi mhux ta' min jafdah, appuntu Ġesu fuq is-salib, imdamdam. Hemmhekk, b'inġustizzja. Imma mbagħad Ġesu fuq is-salib li jrid jeħlisni mit-toqol u l-iskjavitu il-jasar ta' dnub. Fuq is-salib aħna u nħarsu lejn Ġesu naraw il-kruwa ta' dnub, ir-riżultat tiegħu fuq Ġesu. U fl-istess ħin Ġesu li qed jgħidli ara l-kruwa ta' dnub, imma raw koll imħabba tiegħi. Int meħlus, int maħfur. U minn fuq is-salib aħna ninħelsu bil-mod il-mod mill-biża enormi li għandna tal-mewt. Għax is-salib u r-rebħa fuq il-mewt. U ħafna affarijiet li nagħmlu f'ħajjitna nagħmluhom minħabba l-biża li għandna mix-xejn, mill-baħ u l-vojt tal-mewt. U Ġesu jixtieq jeħlisna minn dan. Kif tgħid litra lil Lut, minħabba l-biża tal-mewt, il-mulej xtaq jeħlisna mix-xitan illi minħabba l-biża tal-mewt żommna il-sira ħajjitna kollha. U għalhekk il-mulej jixtieq jeħlisna beżodu ġdid permezz tas-salib u li ser idawwal kollox, ser jeqred dak li jbeżżana, ix-xejn tal-mewt u l-jasar ta' dnub. U ser jurina triq oħra, it-triq tal-imħabba sal-aħħar u t-triq tal-abbandun falla. Dawn iż-żewġ toroq tal-fiduċja falla sal-aħħar u tal-imħabba sal-aħħar jirbħu il-mewt. Imbagħad Pietru u sħabu li kienu mejtin binas, jgħid l-Evanġelista, baqgħu imma imqajmin sewwa u raw il-glorja tiegħu u ż-żewġ tirġiel li kienu miegħu. Kienu mejtin binas. Fl-Iskrittura in-nas u ħafna drabi assoċjat ma' ħajja mbeda minn Alla, ma' ħarba minnu. Tant illi pereżempju fil-ġnien taż-Żebbuġ l-istess apostli raqdu minħabba swit ta' qalb. In-nas u l-irqat huwa marbut man-nuqqas ta' sara, man-nuqqas ta' stennija tal-mulej u tal-laqa miegħu. U allura x'jiġri f'dan il-każ? Pietru u sħabu minkejja li binas imma baqgħu imqajmin sewwa u għax baqgħu imqajmin raw il-glorja tiegħu u ż-żewġ tirġiel li kienu miegħu. Meta nibqa' nistenna lil mulej bit-talb u bis-sawm narah niltaqa' mal-glorja tiegħu. Ejjew ma nibżewx nistennew lil mulej. Ejjew ma nibżewx bħalma nibqgħu tilejn fuq il-muntanja bl-istess mod ejjew ma naħarbux il-lejl imma fih nistennew imqajma lil mulej li jiġi fil-glorja tiegħu. Imbagħad il-Vanġelu jkompli billi x'ħin dawn it-tnejn kienu se jinfirdu minnu, Pietru qal lil Ġesu, Mallem, kemm hu sew li aħna hawn. Ħantellgħu 3 tinet, waħda lik, waħda l-Mosè u waħda l-Elija. Ma kienx jaf x'inhu jgħid. It-tienet essaġġ kienu x'affarijiet sbieħ u li jfakru f'affarijiet sbieħ. Ifakru fil-festa tal-Erejjex li appuntu tfakkar il-mixja fid-deżert u l-ħelsien ta' Alla u l-providenza tiegħu. It-tinda tfakkar fit-tempju u it-tinda allura tal-laqa ma' Alla u tal-preżenza tiegħu. B'xi mod Pietru jixtieq li jibqa' hemmhekk u bir-raġun għax dan sabiħ u qaddis. Fl-istess ħin l-Evanġelista jgħid ma kienx jaf x'inhu jgħid. U dan ma jseħħx. Donnu Pietru jixtieq joqgħod hemmhekk hemm fuq
fl-istess ħin dan ma jseħħx. Imma mhux għax hu ħażin li nixtieq dan, imma x'ser iseħħ aktar x'imkien ieħor. Jien issa fejn ħanagħmel l-esperjenza ta' Alla, fejn Alla ser joqgħod issa fuq is-salib. Tant illi fil-mument tal-mewt il-portiera tat-tempju tiċċarrat u it-tempju il-post tal-preżenza ta' Alla u tal-post ta' fejn niltaqa' miegħu issa se jinbidel, se jispostja ruħu u ser isir f'Ġesu imsallab. U allura aħna nistgħu nagħmlu l-esperjenza kontinwa tat-Tabor kull meta nagħmlu l-esperjenza u l-laqa ma' Ġesu imsallab. Hemmhekk il-mulej jammar fostna, iqiegħed it-tinda tiegħu fostna kif litteralment naqraw fil-bidu tal-Vanġelu skont San Ġwan. Li bent Alla sar bniedem u għammar fostna litteralment u ħawwel it-tinda tiegħu fostna. Waqt li kien qiegħed jgħid dan, ikompli l-Vanġelu, ġiet sħaba u għattithom huma beżgħu kif daħlu fis-sħaba. U minn ġo sħaba nstema' leħen jgħid dan hu ibni l-maħtur, lilu isimgħu. Qed jagħmlu l-esperjenza l-aktar mill-qrib ta' Alla fis-sħaba. Kemm sabiħa illi l-esperjenza ta' Ġesu ta' Alla issa issir l-esperjenza ta' dawn it-tliet dixxipli. Il-ħaġa inkredibbli ta' Alla tagħna hi illi kull ma hu tiegħu jixtieq jagħtih lilna. Il-wirt ta' ibnu isir il-wirt tagħna. L-identità tal-iben issir l-identità tagħna. Il-ħarsa tal-missier fuq ibnu Ġesu issir il-ħarsa fuqna, tal-missier fuqna. Kull ma hu tiegħu isir tagħna. Dan huwa Alla tagħna. Bl-istess mod issa Ġesu tinżel is-sħaba, tinżel fuq Ġesu, tinżel fuq id-dixxipli u jagħmlu l-esperjenza li qed jagħmel Ġesu. Ovvjament is-sħaba hija l-aktar ħaġa biex ngħidlek li tqarribna ma' Alla u għalhekk tbeżżana u fl-istess ħin hija xi ħaġa li tifridna minn ma' Alla. Jien kif nista' noqgħod quddiem il-kobor ta' Alla, quddiem iż-żbuħija tiegħu li tagħmmex. U allura sħaba tlaqqani u fl-istess ħin tipproteġini biex ngħid hekk minn Alla u miż-żbuħija tiegħu. Turi u tagħti fl-istess ħin. Li żgur li bil-mod il-mod però Ġesu jixtieq iqarribna lejh u kif jgħid San Pawl bil-mod il-mod jittrasformana fuq is-sura ta' ibnu. U minn ġo sħaba jinstema' leħen jgħid dan hu ibni il-maħtur isimgħu lilu. Għandna l-istess leħen u kważi l-istess kliem illi nstema' fil-Mamudija dan hu ibni l-Ażiż, dik id-darba fih sibt l-għaxqa tiegħi. F'dan il-każ għandna dan hu ibni il-Magħżul isimgħu lilu. Prattikament jisu din l-esperjenza trid tgħid isma' dak li qalilkom Ġesu qabel ma tlajtu għaw fuq, dak li ħawwatkom, dak li donnu huwa differenti ħafna minn dak li s-soltu tirraġuna, dak li huwa differenti bħala proġett ta' ħajja ta' ferħ ta' suċċess, isma' dan huwa isimgħu lilu qed jgħidilkom sew. Dan hu li wertit, din hi t-triq tal-ħelsien. Isimgħu lilu. Isimgħuh dak li qalilkom fuq il-passjoni tiegħu. Isimgħuh dan hu l-maħtur ibni, dan li jien qed nafda u dan li jafni qed jgħid sew. Isimgħuh il-kliem tiegħu fuq li hemm bżonn timxi warajh għax qed jgħid sew u ibni dan li qed jgħidu. Isimgħuh kliemu li qed jgħid erfa' salibek kuljum għax din hi triq għall-imħabba vera.
Isemewh il-kliem dwar iċ-ċaħda tagħna nfusna, isemewh, lilu isimgħu, dan hu. Dan ibni li minn għalik se jmut imma fil-verità huwa ibni trasfigurat, huwa ibni fil-glorja, isimewh. U allura issa f'daqqa waħda malli nstema' l-leħen Ġesu jsib ruħu waħdu u kollox jirritorna n-normal. Imma normal ma baqa' xejn. Għax issa allura l-esperjenza li ser nagħmel ta' Alla se nagħmilha kull meta nisma' kelmtu u nafdah u nobdih u bil-qawwa tiegħu ngħixha u bil-mod il-mod niltaqa' miegħu u narah differenti b'mod ġdid u jiena wkoll bil-mod il-mod niġi trasfigurat. Appuntu malli nstema' l-leħen Ġesu sab ruħu waħdu. Huma mbagħad jgħid żammew iskiet għal dawk il-jiem ma qalu xejn lil ħadd minn dak illi kienu raw. Infatti ċerti esperjenzi ta' Alla tant kapaċi jkunu kbar u jmissu l-qalb illi flok tmur tgħidhom kważi kważi jsiktuk, kważi kważi jbelħuk. U żomm il-skiet biex bil-mod il-mod donnu tħallihom jidħlu ġewwa u tożhom dejjem aktar. U jiġi żmien fejn tgħidhom kif qalulna dawn li raw trasfigurazzjoni ma jkun hemm bżonn iskiet ħafna drabi. Iskiet li jsir apprezzament, iskiet ta' Marija li tomot dak kollu li qed tgħix taħseb fuq bejna u bejn ruħha. Huwa skiet tal-esperjenza kbira, ġdida ta' Alla. Ejjew għalhekk aħna wkoll fil-ħajja ta' kuljum infittxu kontinwament il-laqa mal-mulej. Ejjew nħalluh itellana fuq il-muntanja. U ejjew ma nibżewx narawh bħala dak li qam mill-mewt għax għadda mit-triq tas-salib. Ejjew nitolbu l-grazzja li nisimgħu lilu, li nafdaw anke bil-kliem li ma joġobniex, bil-kliem li donnu kontrarju għalina. Imma fuq kollox, ejjew nagħmlu minn kollox biex nitilgħu hemm. U kif jgħid is-salmista biex inħarsu lejh u hekk jiddi bil-ferħ wiċċna u ma jkollniex għax nistħu.
jew issa inqumu bil-wieqfa u nħejju ruħna biex nitolbu l-missierna, jew nitolbuha b'ħafna fiduċja fil-missier, u jew nippreżentawlu ħajjitna, speċjalment dak li jista' jkun is-salib illi forsi qed inġorru bħalissa, forsi d-dlam li hemm fil-qalb, id-dubju, l-inċertezza, il-biża', il-qtieħ ta' qalb. Jew nippreżentawlu kollox u nitolbu li nagħmlu l-esperjenza tal-ħelsien u tal-providenza, providenza ta' missier lejn ulidu. Jew għalhekk bil-qalb inkantaw. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Above all powers, above all kings, above all nature and all created things, above all wisdom and all the ways of man. You were here before the world began. Above all kingdoms, above all thrones, above all wonders the world has ever known, above all wealth and treasures of the earth, there's no way to measure what you're worth. Crucified, laid behind a stone, you live to die, rejected and alone like a rose, trampled on the ground. You took the fall and taught of me above all. Il-mixja tagħna tar-Randan imqaddes tkompli f'dan iż-żmien ta' smigħ tal-kelma ta' Alla jew inħallu lil Mulej Ġesu ikellimna f'dan iż-żmien permezz tal-kelma tiegħu li għandha post privileġġjat fil-ħajja liturġika tal-Knisja. Dan nistgħu nagħmluh ukoll billi insegwu minn ġimgħa l-oħra din il-lezzju divina
imdawla skużawni mill-Vanġelu tal-ħadd li ikun, imma nħeġġukom ukoll biex tattendu biħġarkom għal korsijiet tal-eżerċizzi tar-Randan fil-parroċċi u l-komunitajiet tagħkom. Tħallux dan il-mument ta' grazzja jgħaddi mingħajr ma tersqu aktar qrib tal-kelma ta' Alla. Grazzi ħafna illi kontu magħna, nixtiequlkom il-kumplament tal-lejla it-tajba.